Post mill-ġdid il-ġuri ta' Etienne Bartolo magħruf aħjar bħala il-Vojt wara li l-avukat tal-vittma resqu appell quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. Bartolo kien se jgħaddi ġuri mixli bil-qtil ta' Rodrigue Gregg li nqatel b'daqqiet ta' sikkina f'Marzu tal-2017 u mifhum li ż-żewġ irġiel iltaqgħu biex jitħallas dejn dwar xiri ta' droga. Il-ġuri ġie post għall-ewwel darba it-tnejn li għadda wara li ma ġietx ippubblikata l-lista tal-ġurati. Madankollu l-erba' filgħodu, l-avukati tal-vittma resqu rikors fil-prim awla tal-Qorti Ċivili, sede kostituzzjonali sabiex il-ġuri ma jinstemax minħabba allegat ksur ta' drittijiet tagħhom. Fost oħrajn ġie allegat li l-każ ingħata attenzjoni kbira mill-midja u li skonthom il-ġurati ma setgħux jaslu b'mod seren għal verdett. L-imħallef Robert Manjon ma laqax dan l-ilment u sostna li l-ġuri seta' jibqa' għaddej għax ma kienx se jikkawża l-ebda ħsara lill-qraba tal-vittma. Iżda mal li l-każ beda jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Sherry Herrera u wara li l-ġurati kienu ilhom is-sigħat jistennew fil-kurituri tal-qorti, l-avukati tal-vittma informaw lill-qorti bl-intenzjoni tagħhom li appellaw mid-deċiżjoni. B'hekk il-qorti kellha tipposponi b'mod indefinit dan il-ġuri sakemm tittieħed deċiżjoni dwar l-appell quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. L-imħallef spjegat lill-ġurati dak kollu li ġara u għamlet apoloġija tal-li ħallithom jistennew. Hija żidet tgħid li l-ġuri mhux mistenni li jinstema' qabel tittieħed deċiżjoni mill-Qorti Kostituzzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.